Il-Partit Nazzjonalista esprima dispjaċir għal dak li nsab għaddej fil-Libja. Il-ġilied reġa' nqala f'dawn il-jiem ma jawgurax tajjeb, ma jwassalx għal soluzzjoni fit-tul u se joqtol it-tama li sal-aħħar din is-sena jissoda l-proċess demokratiku meta kellha ssir elezzjoni ġenerali. Kien qal fi stqarrija mibgħuta mill-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar l-affarijiet barranin Karem Mifsud Bonnici. Il-Partit Nazzjonalista qal li jingħaqad mal-komunità internazzjonali u qed issosten tiegħu lil pajjiżi li għaddejjin fil-medjazzjoni bejn il-partijiet sabiex tinstab soluzzjoni. L-użu tal-armi jġib biss mewt u erda li mhux pass fid-direzzjoni tajba għal poplu li diġà għadda minn ħafna. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista jappella wkoll sabiex kulħadd jersaq lejn il-mejda ta' diskussjoni. L-istqarrija tkompli tgħid li għal darba oħra l-Gvern Malti qed isib ruħu mhux preparat f'din is-sitwazzjoni li kienet qed tiżviluppa. L-Ambaxxatura Libja Carmelo Saliba u dim il-Kumitat tal-Iskrutinju Parlamentari stqal li traskurajna dak li għaddej fih dan dak il-poplu. Jidher ċar li pajjiżna l-ewwel tilef il-pożizzjoni strateġikament b'saħħitha li kellu fis-snin li għaddew fid-dinja diplomatika u t-tieni għal kontrarju ta' dak li ġara qabel qed jitraskura u jissogra ħajjet ċittadini Maltin li jinsabu fil-Libja. Il-Partit Nazzjonalista lek kappella lill-Gvern sabiex immedjatament iġib fis-seħħ il-miżuri kollha meħtieġa sabiex kull min hemm fil-Libja jinġieb mill-ewwel f'pajjiżna dan fil-waqt li jsalva l-isem u l-interess nazzjonali billi jidħol direttament fin-negozjati li hemm bżonn sabiex jgħin fl-istabilità u l-paċi.